Tul il-jum tas-sibt il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech iltaqa' mal-kandidati Awċina l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali fejn tkellem dwar l-importanza tal-ħidma tal-kunsilli lokali u insista li l-għan tal-kunsilliri huwa li jaqdu lir-residenti kif ukoll il-lokalità biex isiru proġetti bi pjan, bi ħsieb u b'konsultazzjoni. Bernard Grech stqar li jinsab sodisfatt bl-għażla li hemm bejn kandidati ta' esperjenza oħrajn żgħażagħ u kandidati ġodda li avviċinaw lil Partit Nazzjonalista sabiex jagħtu semhom fil-lokalitajiet fejn trabbew u għexu. Aktar tard matul l-għodwa tas-sibt, il-kap tal-Partit Nazzjonalista żar il-Housing Estate tar-Raba' Għawdex, magħrufa bħala taċ-Ċawla, u tkellem ma' diversi nies li jinsabu rrabjati ferm għall-gvern ta' Roberta Bela. Saħansitra dawk laburisti stess. Dan għaliex minkejja l-oġġezzjoni u l-kontroversja li qajjem dan il-proġett, il-gvern xorta waħda baqa' għaddej bil-pjan tiegħu bla ma ta' widen lill-menti tar-residenti. Huwa każ klassiku ta' gvern illi jibqa' jsabbat saqajh għal xri ta' kosta kollox jeqret l-unika spazju miftuħ li kienet fadal f'Taċ-Ċawla. F'dan is-sens bħala Partit Nazzjonalista mhux biss se nibqgħu nitkellmu imma nagħmlu pressjoni tagħna anki għal erda tas-siġar illi seħħet propju f'Taċ-Ċawla u finħawi oħrajn għaliex jidher ċar li l-gvern ma jridx jisma', ma jridx jifhem, ma jridx japprezza illi l-ambjent għandu jkun priorità, illi l-ispazju miftuħ għandu jkun priorità u fil-fatt jekk hemm bżonn isir housing u hemm bżonn isir housing għandu jara li jsiru fi spazji oħrajn mingħajr ma jeqret dak li jkun tajjeb. Bernard Grech żar ukoll id-Dipartiment tal-Animal Welfare li jinsab fix-Xewkija Għawdex u tkellem mal-ħaddiema li jaħdmu f'dan id-dipartiment. Dipartiment li spiċċa qarku bteħ u bla direzzjoni għaliex ilu jiem sħaħ mingħajr it-tmexxija. Kaġun ta' dan is-servizzi ta' emerġenza li kienu jingħataw 24 siegħa fil-ġimgħa għal qtates u l-klieb mhumiex jiffunzjonaw kif suppost matul dan l-aħħar xahar. Jidher ċar li l-gvern m'għandux pjan lanqas fejn jidħol il-kura tal-annimali anke f'Għawdex stess. Mhux biss għaliex fejn jidħol pereżempju l-Animal Welfare ġewwa Għawdex jinsabu mingħajr manager propju għaliex m'hemmx biżżejjed investiment meħtieġ mhux biss fil-ħaddiema anke wkoll biex jaraw li jkun hemm il-management neċessarju ħalli jkun hemm il-ħarsien meħtieġ għall-annimali ġewwa Għawdex. Ser nibqgħu nbuttaw bħala Partit Nazzjonalista mhux biss permezz tal-kelliema tagħna imma wkoll fil-politika tagħna fil-policies li noħorġu għaliex aħna determinati li bħala Gvern Nazzjonalista ġdid nkunu verament il-Gvern mhux biss li jagħti ħarsien lill-annimali ma nibgħat messaġġ ċar li għalina l-annimal huwa mhux biss il-ħabib tal-bniedem imma parti integrali mis-soċjetà tagħna, parti integrali mill-familji tagħna. Sa dan it-tant il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech sab ħin ukoll sabiex jiltaqa' man-nies tar-Rabat. Dan kif użar Pjazza San George qabel ma mexa mat-toroq tal-madwar fejn żar diversi ħwienet u tkellem man-nies li kienu għaddejjin minn hemm. Tqajna man-nies fil-pjazzett ġewwa l-ħwienet għax il-politika tagħna hija waħda illi titlaq imma qiegħda hemmhekk ukoll għan-nies, titlaq min-nies u qiegħda ssir għan-nies. Issa il-ħadd tagħlaq il-ħidma tagħna ġewwa Għawdex bl-attività ġewwa x-xara fejn se jkollna l-attività politika again niltaqgħu man-nies imma wkoll iwasslu l-messaġġ tagħna li huwa messaġġ mhux biss ta' fejda l-Għawdex imma ta' fejda għal Maltin u l-Għawċin kollha fejn aħna nkomplu nafsu fuq il-viżjoni ta' eċċellenza l-ekonomija li aħna nixtiequ nagħmlu, l-ekonomija l-modell ekonomiku minn wieħed ta' kwantità għal wieħed ta' kwalità. Nibqgħu nemmnu li nistgħu nagħmlu din id-differenza għaliex pajjiżna u l-Maltin u l-Għawċin jixirqilhom il-kwalità. F'Għawdex Bernard Grech kien akkumpanjat mid-deputati tal-Partit Nazzjonalista Elix Borġ u Janice Ketkuti u kandidati tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll membri tal-Kumitat Reġjonali u tal-Kumitat Sezzjonali tal-Belt Victoria.